Inselmulkom u natukom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta minn Pjazza Indipendenza fil-Belt Victoria Għawdex fejn sejrin waslulkom il-Quddisa Solenni tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-okkażjoni ta' din it-tifkira devozzjonali ta' Marija Addolorata. Nhar il-Ħadd li ġej fil-Knisja Kattolika niftħu bil-liturġija ta' dħul solenni tal-Mulej Ġesu f'Ġerusalem il-ġimgħa imqazza, il-ħadd li ġej huwa ħadd il-Palm. Imma tista' tgħid li diġà minn jumejn qabel il-poplu tagħna, il-poplu ta' Malta Għawdex jidħol fl-ispirtu ta' din il-ġimgħa b'din it-tifkira devozzjonali fġieħ Omna Marija Addolorata. Il-festa liturġika tagħha tiġi ċelebrata fil-15 ta' Settembru, imma il-poplu tagħna għandu din it-tradizzjoni qadima illi kienu daħlu l-patrijiet Franġiskani illi ġimgħa eżatt qabel il-jum tal-ġimgħa l-kbira jiftakar fid-duluri u fid-tbatija illi għaddiet minnhom il-Verġni Om ta' Alla tara lil-bina jgħaddi mill-passjoni tiegħu. Hawnhekk fil-Belt Victoria hija drawwa sabiħa illi iż-żewġ parroċċi tar-Rabat jingħaqdu flimkien mar-raj spiritwali ta' djoċesi tagħna l-Isqof Anton Tewma biex jiċċelebraw dan il-jum għażiż tad-duluri b'din iċ-ċelebrazzjoni bis-sem ukoll tal-Fratellanza tal-Marija Addolorata illi tinsab f'din il-Knisja Antika ta' San Ġakbu hawnhekk fit-Tokk ta' Għawdex u dritt wara l-Qudiesa l-Isqof imexxi wkoll il-pellegrinaġġ penitenzjali mat-toroq tal-Belt Victoria biex bija tant devota ta' Marija Addolorata. Il-kor djoċesan taħt direzzjoni ta' Dorien Portelli ikanta l-ewwel innu Ngħixu il-kelma. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U tieżies sejjew nitolbu flimkien illum il-festa ta' Omna Marija tad-Doluri biex kull wieħed u kull waħda minna tikber fina l-qalb ta' Om mod speċjali fid-tbatija tagħna u ta' dawk ta' madwarna. Ejjew nitolbu din il-grazzja matul din l-Ewkaristija biex il-qalb tagħna ssir dejjem qalb ta' Om li tixbaħ lil dik ta' Marija. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna ma' Alla u ma' xulxejn, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
nitolbu. O Alla, intrit li jom ibnek tieqaf ħdejh u tbati miegħu waqt li kien imdendel fuq is-salib. Zombla mit-tifsa fuq idek kollha l-frott ta' dan l-emil tal-aġeb u fit-tiba tiegħek kattru dejjem aktar minn jum għall-ieħor. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-quddisa illi sejrin niċċelebraw f'din il-liturġija hija dik tal-Verġni Mqazza Marija ħdejn is-salib tal-mulej. Qari mill-ktieb ta' Ġuditta. F'dawk il-jiem il-poplu kollu għal dan il-kliem baqa' mibluħ u baxxew rashom u bdew jaduraw il-Alla u ollew leħinhom għalenija u qalu: Imbirek int u Alla tagħna li llum ġibt fix-xejn l-edewwa tal-poplu tiegħek. U żżija qalilha: Imbirka int binti minn Alla l-għoli, imbirka fost in-nisa kollha tad-dinja, u imbirek il-mulej Alla li jagħmel is-smewqiet u l-art li waslek biex qtajt ras il-kap tal-edewwa tagħna. It-tama li kellek ma tejbqat minn qalb il-bnedmin huma u jiftakru fil-qawwa ta' Alla. Jalla l-mulej jagħmel li dan ikun ta' tifħir għalik għal dejjem u jżurek b'kull ġejt, għax int ma bżajtx għal ħajtek meta rajt li l-pajjiż nabatut, imma ħriġt tilqa kontra r-rovina li kienet teddidna u bqajt mixja dritta fit-triq ta' Alla tagħna. U l-poplu kollu wieġeb: Amen, Amen. Il-kelma tal-mulej. Lill-Alla. It-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. It-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan u imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum irrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. It-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. Nisel lil nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmir bil-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-eġubijiet tiegħek jitħattu. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża' ixandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. It-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. It-tieba tal-mulej. Għadem iħut mill-litra li nkidbet lill-Lut. Meta kien jgħix fuq dillat Kristu offra talbu suppliki bleħenoli u bidmuħ lil dak li seta' jisalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li jibata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur ta' salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Nitlobkom jekk joġobkom tqumu bil-wifqa dill-okkażjoni tal-adorata sa naqraw is-sekwenza l-ewwel terz naqrah jien u intom taqraw it-tieni terzjet u nibqgħu sejrin hekk. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdem bina fit-tbatija fuq salib imdendel kemm dibatija f'qalb muġuwa li madwejja li jifnuha ħasset l-om minn birka. Qalb kull bniedem tħossa għalija lill-om Kristu u kemm tibkija x'intarah f'dil ħasra. X'inta Kristu l-om jilmaħa f'niket kbir ma' bina. Għadnu miet tal-poplu l-ħati lil Ġesu iratu jibati taħt is-swad blaħnina. Rat lil-bina u baqet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. Ommu għajnda mħabba lija ġalni nħoss dik id-batija sabiex jiena nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar ta' mħabba la tħallija qatt tittabba imħabti għal Kristu. Qaddisa isma talbi dawk il-pjagi għedli f'qalbi tibnek Ġesu imsallab.
Aqsam miej didbatija għal Ġesu li mħabba fija xerret demmu kollu. Dejn Ġesu nibki dnubiti, fis-salib nara ħtijieti, sakemm neġdi l-ħajja. Kemm nixtieqni nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmuħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Verġ nimbirkawhom qalbina u rimija din il-ħnina sabiex inħoss l-indiema. Ed li qudiemi fuq il-pjagi jkun biss klimi u l-passjoni tiegħu. Ġalni nħoss il-pjagi fija, is-salib u kull dbatija u nissaffa b'demmu. Verġ nimbirka iqaf miegħi f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nar qatt nintilef. Bis-salib fit-treq u n-nisni u b'mewt ibnek ħarisni u żomni sħiħ fil-grazzja. Meta jimud dal-ġisem f'qajjar għamel int li jien nittajjar lejn is-sebħ tal-ġenna. Amen. Kantaw mal-kor. Faħdejn is-salib ta' Ġesu kien hemm ommu imżejna bil-fidi, qawwija bit-tama u mħeġġa bin-nar tal-imħabba. Sejrin issa nisimgħu lir-rettur tal-Knisja ta' San Ġarbu Monsinjur George Borch iħabbar is-silta mill-Vanġelu li tfakkar lil Marija Addolorata taħt is-salib ta' Bina Ġesu. Mill-Evanġelju imqaddes skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemmaħ lill-ommu li d-dixxiplu li kien iħobb wieqfa ħdejja qal l-ommu mara hawn ibnek. Imbagħad qal id-dixxiplu hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Vanġelu qasir imma tassew sinifikattiv f'din it-tifkira devozzjonali ta' Marija Addolorata. Nisimgħu issa r-riflessjoni l-omelija tal-Isqof Tawdex Anton Tewma. F'kull pajjiż li tmur u f'kull kultura li tkun taf il-bniedem fid-batija, kull bniedem fid-batija tiġih spontanja li jgħajat lill-ommu. Interessanti għax l-espressjonijiet kollha fil-kulturi, fil-lingwi kollha tal-persuna fid-batija li ħafna drabi lanqas biss tibqa' tirraġuna imma sempliċiment tħoss u tara qudiema baħar infinit, tara qudiema nuqqas ta' soluzzjoni, tara qudiema id-dlam jew ma tara xejn. L-espressjoni tal-persuna tkun is-sejħa lill-om, is-sejħa lill-om. U din hija esperjenza ta' ħafna minna jew tal-parti l-kbira minna. Forsi mhux kulħadd kellu x-xorti meta kien żgħir illi jara lill-ommu jħares lejn għajnejn ommu meta jkun għaddej mill-mart, meta jkun għaddej mid-dbatija, anki sempliċi dbatija żgħira ta' tfal li nkunu. Għal-persuna, għal-bniedem, għat-tifel, għat-tifla, fiċkunija tagħhom, kull dbatija hija l-aħħar tad-dinja. Kull dbatija m'għandix soluzzjoni. Imma meta t-tifel it-tifla jħarsu fl-għajnejn tal-om u jaraw is-sikurezza, jaraw it-tama, jaraw il-pożittività, jaraw d-bissima, jaraw il-ħlewwa, dik id-dbatija tinbidel fi dbatija bit-tama. Dbatija bit-tama illi tinstab soluzzjoni. Dbatija bit-tama illi kunem il-fejqan. Kemm hi importanti l-preżenza tal-om fil-ħajja tat-tifel, fil-ħajja tat-tifla. Daqshekk ieħor importanti l-preżenza tal-om li hija Marija fil-preżenza
tagħna meta nkunu qegħdin inbagħtu. Il-Vanġelu li għadna kif smajna għalilna b'mod ċar, anzi jibda propju b'dawn il-kelmiet hekk sbieħ. Kienet preżenti, kienet hemm wieqfa taħt is-salib ta' Ġesu Marija. Kien hemm. Ekku forsi din hija l-preżenza meħtieġa, din hija l-unika ħaġa li aħna nistgħu nagħmlu mal-persuni li jinstabu fid-dbatija, li nkunu hemm. In-natura tagħna ma tinix li nkunu hemm. Il-bniedem minnu nnifsu spontanjament, impulsivament, jixtieq jaħrab bid-dbatija, ma jixtieqx jara uġieħ. Għaliex? Għax kull uġieħ li jara barra minnu nnifsu ifakru fl-uġieħ tiegħu. Kull diffikultà li jara barra minnu nnifsu tfakru fil-problema tiegħu, fid-diffikultà tiegħu, kif jiġri lilna. Id-dbatija minna nfisha li l-bniedem tgerxu. Imma Marija llum tallimna illi fid-dbatija aħna rridu nkunu hemm preżenti. Li l-aħjar mod, l-iktar mod Kristjan, l-aħjar mod kif ikunu d-dixxipli ta' Ġesu fid-dbatija u il-preżenza li nkunu hemm. U allura Marija lilna l-koll li qegħdin hawn il-lejla u lil dawk li qegħdin iseguna bil-mezzi tal-komunikazzjoni qiegħda tistedinna biex inkunu preżenti, biex ma naħarbux mid-dbatija. Ma taħrabx mid-dbatija ta' ommok, ta' missierek anzjan, ma taħrabx mid-dbatija ta' ibnek, bintek fil-mart, ma taħrabx mid-dbatija ta' ibnek, bintek fil-problema fil-diffikultà li għandu fil-familja, ma taħrabx mill-problema ta' ibnek, bintek fil-problema li għandu it-tfal, tifla, tifel, b'diffikultajiet biex jitalmu, kull tip ta' disabilità li llum immissu naraw inħarsu madwarna, li nkunu hemm preżenti. U preżenti bajnejn mimlija tama. Wieqfa jgħidilna l-Vanġelu. Marija kienet wieqfa taħt is-salib. U dik il-kelma wieqfa ma turix sempliċiment il-pożizzjoni bħalma qiegħed jien il-lejla wieqaf, imma turi wis iktar. Wieqfa għaliex? Għax mimlija bil-fiduċja falla. Mimlija bil-fiduċja falla li mhux se jitħaq bija. Falla li huwa fidej lejn il-kelma tiegħu li jżomm kelmtu u jibqa' jsostni lill-bniedem lil kull wieħed u kull waħda minna fid-dbatija tagħna sal-aħħar. It-tentazzjoni però xi tkun? It-tentazzjoni tkun jew li naħarbu mid-dbatija, li nitilqu nitbedu mid-dbatija, kultant ngħidwa kif inhi. Kemm insibuha bitqila biex immorru naraw lil xi ħadd li nafuh forsi ħabib tagħna l-isptar jew id-dar fil-mart, kemm insibuha bitqila. Allura jiġrilna li nippruvaw nevitaw, insibu kull tip ta' skuża biex nevitaw li mmorru rejb wiċċ imwiċċ ma' tbatija. Dak kull ewwel mod ta' kif aħna nippruvaw nevitaw id-tbatija, imma hemm mod ieħor iktar sottili. Hemm mod ieħor iktar perikoloż. Hemm mod ieħor li sfortunatament forsi s-soċjetà tagħna bil-mod il-mod dieħla f'din it-tip ta' mentalità. Mhux naħrab jien, le, neqret lil persuna li qed bati. Neqret lil batut bl-iskuża li nġib ħniena, li nagħmel ħniena miegħu. U x'ikun qiegħed jiġri? Ikun qiegħed jiġri li d-dinja sfortunatament issir id-dinja tal-annimali. Tkun inqas id-dinja tal-bnedmejn. Papa Benedittu 16 għandu espressjoni tas-sew sabiħa jgħid jekk aħna nippruvaw neliminaw id-batija mill-ħajja tagħna, jekk aħna nippruvaw neqirdu lil persuni li qegħdin ibatu biex ma jfakkrunix fid-batija tagħna, jekk aħna nippruvaw neqirdu l-persuni li qegħdin ibatu għaliex għax insibuha bitqila biex noqogħdu ħdejhom. U ma tant xebgħu f'din id-dinja, tant xebgħu weħidhom bis-solitudni għax aħna maħniex insostnuhom u nissapportjawhom li huma stess jitolbu biex jinqerdu. Meta jiġri hekk, l-umanità tkun qiegħda titlef parti essenzjali minnha nfisha. Tkun qiegħda titlef il-parti tal-limitu, il-parti
tad-diffikultà li lilna ħafna drabi tiġborna fl-imkien. Araw x'jiġri meta ngħixu diffikultà fl-imkien. Araw x'jiġri meta familja taffaċċja problema, diffikultà fl-imkien. Kemm tingħaqad, kemm tintrabad, kemm timbet, titnissel, tikber, timmatura l-imħabba vera propju fil-moment ta' tbatija. U allura Benedittu 16 jallarmana, ibeżżana u jgħidilna u bir-raġun ħodu attenti li ma titilfux din il-parti jekk importanti tal-ħajja umana. Meta aħna nippruvaw neliminaw id-tbatija, kull tip ta' tbatija minn fuq wiċċ l-art. Barra minn hekk din hija illużjoni. Hija illużjoni. Il-festa tal-lejla fl-imkien mal-ġimgħa mqazza jfakruna li id-tbatija tagħmel parti mill-ħajja mhux biss tal-bnedmin, imma mill-ħajja ta' Alla, mill-ħajja tal-iben ta' Alla. Il-festa tal-lum fl-imkien mal-ġimgħa mqazza lilna trejt tejna biex nilqgħu naċċettaw il-limiti tagħna, id-djufijiet tagħna, il-mart tagħna, id-diffikultajiet tagħna, l-inkomprensjonijiet tagħna, is-switta qalb tagħna, il-qalb tqila tagħna bħala parti minn ħajjitna, bħala parti mill-esperjenza umana. Inkunu nsiru artifiċjali, insiru mekkaniċi, tekniċi biss, u d-dinja sejra lejn it-teknika, teknika biss. Artifiċjali, nitilfu s-sentimenti l-iktar profondament umani. Hawnhekk ippermettuli illi nistieden mhux biss lilna lil kull wieħed u lil kull waħda minna individwalment, imma anki aħna bħala poplu, anki aħna bħala poplu għawċi. Jien kultant nistaqsi x'sensibilità għandna aħna biex inkunu hemm preżenti. Per eżempju, ma dawk il-familji li għandhom it-tfal b'diżabilità, illi biex jgħaddu pushchair, biex jgħaddu b'wheelchair, għandhom problema fit-toroq tagħna, għandhom problema fuq il-bankini tagħna, għandhom problema biex jidħlu fil-knejjes, għandhom problema biex jidħlu fl-uffiċċji tagħna, għandhom problema biex jidħlu fiċ-ċentri parrokjali tagħna. X'sensibilità għandna ma dawn il-persuni meta fid-tbatija tagħhom aħna ma nkunux hemm. U ma nkunux hemm mhux għax intenzjonalment niddeċidu li ma nkunux hemm, imma b'dik li jgħidula in-negliġenza. Ma nagħtux każ. Matt mhix lili, mhix problema tiegħi, allura mi problema ta' ħadd. Mhix problema tiegħi, allura mhix affari tiegħi. Kemm inkunu hemm preżenti aħna ma dawk il-familji, ma dawk il-persuni li għandhom it-tfal illi ma jistgħux jikkontrollawhom bħalma normalment il-familja tikkontrolla tifel jew tifla fil-mod ta' kif jesprimu ruhom, fil-mod ta' kif jaġixxu, fil-mod forsi ta' kif jgħidu jew ma jgħidux fil-knisja. Kemm inkunu hemm aħna. Kemm imberqu lura jew il-quddiem meta nisimgħu ħoss illi min għalina mhux suppost ikun hemm. Kemm inkunu hemm bħal Marija fid-diffikultajiet, fil-problemi ta' Ġesu illum. Ma ninsewx, ma ninsewx. Ma ninsewx dak il-Vanġelu ta' kapitlu 25 ta' Mattew, meta jgħidilna dak li għamiltu ma li żar wieħed, ma dak li għaddej minn diffikultà, minn problema. Għamiltuh miegħi. Ġesu, dak hu Ġesu. Ġesu mhux dak li hu faċli ssibu fl-Ewkaristija, fil-quddiesa, fis-sagramenti, fl-istatwi, fl-istatwi. Imma Ġesu u dak li jien niltaqa' miegħu fil-ħajja tiegħi ta' kuljum fl-istatwi ħajjejn tad-demm u l-laħam. Jiena nemmen naħseb li qegħdin noqorbu lejn ċertu għażliet importanti fil-ħajja tan-nazzjon tagħna, fil-ħajja tal-pajjiż tagħna. Jekk jiena nistaqsi, aħna li nieħdu gost u xi ħaġa sabiħa, nieħdu gost ngħixu dawn il-ġranet b'kull mod. Il-proċessjonijiet tal-ġimgħa l-kbira, soldati, assissini l-kbar, il-profeti, dawk il-personaġġi kollha tal-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira. Inkunu hemmhekk ma' Ġesu fid-tbatija kemm hi xi ħaġa sabiħa.
Inkunu hemmhekk ma' Ġesu fid-tbatija tiegħu, nikkontemplaw dawk l-istatwi sbieħ li naraw għaddejjejn mit-toroq tagħna. Nitkellmu b'mod sabiħ fuq l-artist, isbuħija, l-artisti, il-mod ta' kif timxi purċissjoni jew ma timxejx. Nirriflettu wkoll mela len fuq dak li għadda minnu Ġesu fid-tbatija tagħna. Minn hawn ftit ieħor aħna illi ninġabru kollha fil-ġimgħa l-kbira, kważi għawdex kollu jinġabar fil-knejjes fil-ġimgħa l-kbira ħdejn Ġesu li qed imut. Ser niġu mistiedna biex nagħmlu għażliet favur il-ħajja jew favur il-mewt. X'se nagħżlu? X'se nagħżlu? Jiena naħseb li rridu nippruvaw nkunu ftit koerenti, konsistenti. U jekk jien mort fil-ġimgħa l-kbira nqejm is-salib ta' Ġesu, jekk mort ninżel għal kubtejja u nħaddan is-salib kif se nagħmlu fl-adorazzjoni tas-salib nhar il-ġimgħa bħallum 8 ijiem, allura ma nistax jien is-salib Tommi, is-salib ta' Nanti, is-salib ta' Binti, is-salib ta' Marti nipprova neliminah jew naħrab minnu. Ma nkunx koerenti. Ma nkunx koerenti, ma nkunx raġel, ma nkunx mara ta' veru. Nikkonkludi. Meta aħna nkunu koerenti, meta aħna nħobbu, naċċettaw, nilqgħu lil persuna li qed bagħti, il-bniedem aħna bħala bnedmin nilħqu l-milja tagħna, il-fulfillment tagħna. U dan għandkom esperjenza tiegħu intom. Kull wieħed u kull waħda minna meta rnexxielna noqogħdu ftejt ma' persuna li qed bagħti. Timtela, timlina dik il-persuna, timlina bl-imħabba, timlina bil-ferħ, ferħ li ma jitfissirx, ferħ li ma tesprimiex bil-birra, ma tesprimiex bil-droga, ma tesprimiex bil-whisky, ma tesprimiex bil-divertiment, imma ferħ li ma jaħdulek ħadd jgħetem ġewwa fil-fond ta' qalbek. Jew ma nitilfuħx dan. Hija esperjenza tagħkom il-koll, tagħna l-koll. Kull meta għadna ftejt ma' persuni fid-bati għaliex, għax mingħajr ma nafu għadna ma' Ġesu. Mingħajr ma nafu għamilna bħal Marija. Kien hemm taħt is-salib Marija kienet wieqfa. Ir-riflessjoni ta' l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din it-tifkira devozzjonali ta' Marija addolorata, riflessjoni li iġġana naħsbu fil-fond fuq it-tifsira vera ta' dak li għamlet Marija u ta' dak li mistednin namlu aħna l-insara jekk tassew irridu nkunu bħala disċipli ta' Ġesu illi jiqfu maħutom fit-tbatija tagħhom. Din iċ-ċelebrazzjoni issa tkompli bil-talbiet tal-miġema u mbagħad il-liturġija tal-Ewkaristija. Mal-Verġni Marija wieqfa ħdejn is-salib ta' bina Ġesu, ħanaqsmu magħha n-niket li qiegħda ġġarrab f'qalba, aħna u nitolbu l-Alla jagħtina l-grazzja li bħala nissieħbu fit-tbatijiet ta' bina ħantemmu dak li unieqes mill-passjoni tiegħu għal ġid tal-ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Mulej Ġesu, inti rrit li ommok Marija tijak f'ħdejn is-salib u dbati miegħek, għatri l-Knisja tijak fid-dinja li tissieħeb miegħek fid-tbatijiet tal-passjoni tijak biex miegħek ukoll ikollha sehem fil-glorja tal-qawmien għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, inti rrit li ommok Marija ħdejn is-salib iġġarrab weġġat kbar f'qalba, tarak vittma tal-kefrija tal-bnedmin, eħles mill-kefrija u minn kull xorta ta' violenza tant bnedmin li tibatu fid-dinja għal ġustizzja u għal verità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, inti rrit li ommok Marija iġġarrab dwejja kbar tarak imsalla minħabba d-nubiet tal-bnedmin għanna qlaqlub il-mitin bin ħutna sabiex iqumu mill-mizerja li fija jinsabu u jesqu lejk niedma u sobjena jitolbuk maħfra u ħniena nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, inti rrit li ommok Marija wara t-tiġrib tal-passjoni tiegħek iġġarrab ferħ kbir tarak imqajjem mill-imwiet, qajjem għall-lejla tal-ijiem il-membri li ħallewna ta' din il-fratellanza kif ukoll il-ħutna l-mejtin li tul ħajjithom fid-dinja issieħbu ma' ommok Marija fid-duluri tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-aħħar net Mulej Ġesu,
Inti rrit li ommok Marija tkun ħdejk wieqfa kif smajna, intu dbati u tmur fuq is-salib għal fidwa tagħna, ħalli tkun magħna bħala l-aktar ħanina fit-tiġrib u l-hemm kollu li ġi fuqna tul ħajjitna fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej, namlu moment qasir ta' skiet. Kulħadd iressa qoddim il-mulej permezz ta' Marija, id-batija li fuqha jixtieq jitlob fis-skiet. Mulej Ġesu Kristu, iben Alla l-ħaj, fuq is-salib intajtna lil ommok Marija biex tkun omna. Ħatkun għalina l-aktar ħanina u tieħu ħsiebna aħna għaddejjin mill-widien mudlama ta' din id-dinja ta' dnub biex naslu żgur fil-merat ta' dejjem. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi tal-ġabra li qed issir bħalissa. Nfakrukom li din hija xandira diretta minn Pjazza Indipendenza, il-pjazza prinċipali fil-Belt Victoria Għawdex fejn il-komunitajiet tal-parroċċi tal-Katedral u ta' San George flimkien ma' diversi insara oħra edin il-lejla f'din il-quddisa li bdiet fis-6:30 jiċċelebraw it-tifkira devozzjonali ta' Marija Addolorata kif tradizzjonalment iseħħ hawnhekk fir-Rabat il-quddisa mmexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma quddiem il-Knisja ta' San Ġagbu. Knisja ċkejkna imma ċentru ta' devozzjoni lejn Marija Addolorata tul is-sena kollha b'mod speċjali minħabba iġbija sabiħa u devota miġjuba mill-Ġermanja tant u tant snin ilu fis-seklu 19 li turi lil Marija wieqfa taħt is-salib ta' bina Ġesu. Din iġbija aktar tard wara l-qudiesa sejra tinġar proċessjonalment f'pelegrinaġġ penitenzjali mat-toroq tal-Belt Victoria li fih jimxu bosta u bosta insara wara omna il-Verġni Marija fid-duluri tagħha. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li n-nar tal-Ispirtu Santu isaffi l-offerta tagħna biex permezz tas-sakrifiċċju tal-artal li fih tissieħeb il-Verġni Omm Alla dnubietna jitħassru u jinfetħilna l-bieb tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int fil-kobor tal-erf tiegħek biex iġġedded il-familja kollha tal-bnedmin, rid li l-Verġni Marija tieqaf ħdejn is-salib. Eva ġdida ħdejn is-salib ta' Adam il-ġdid. Biex dik li bis-seta tal-Ispirtu Santu saret Omm Kristu, issa b'don ġdid tat-tieba tiegħek issir sieħba fil-passjoni tiegħu. U dik li ma ġarbitx l-ġieħ tal-ħlas meta ratu jitwielet, issa iġġarrab uġijat kbar biex tagħti twelid ġdid lilna għalik. Għalhekk
Flimkien mal-anċli u l-arkanċli, mat-troni u d-dominazzjonijiet, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edha. Għaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajl ħofs, ratti l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu, imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddes ta' Ġesu, imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana jint u Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Issa qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. F'dan il-moment ta' qabel it-qarbin fejn dawk hawnhekk preżenti fi Pjazza Indipendenza jersqu sabiex jirċievu sagramentalment lil Ġesu Ewkaristija, ejjew nagħmlu tagħna wkoll din ix-xewqa mħeġġa illi għalkemm forsi minħabba ċirkustanzi ta' saħħa u impedimenti oħra ma nistgħux nersqu biex nirċievu lil Ġesu fil-knejjes tagħna, imma mid-djar fejn ninsabu ninaqdu spiritwalment u nuru kif għadni kemmet ix-xewqa li nirċievu lil Ġesu.
namlu flimkien għalhekk it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jint tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Fit-tieni qari smajna l-awtur ta' litra lill-Lut jgħidilna illi Ġesu Kristu għad li kien iben u l-iben tal-missier tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U kien propju mit-triq ta' tbatija li għadda minna illi wassal għal perfezzjoni. L-isqof illum kellimna ħafna fl-omilja tiegħu fuq l-importanza illi narfu illi hemm valur anki mhux biss fid-tbatija nfisha għalkemm tidher xi ħaġa kontradittorja għad-dinja, imma fli aħna noqogħdu ma' min qiegħed ibati. Hekk għamlet Marija l-om b'qalb tassew sensittiva illi tibqa' ma' bina sal-aħħar sa fuq is-salib. Hija tibqa' wkoll ma' kull bniedem illi llum qiegħed ibati fid-dinja tagħna. Marija Om it-tama waslilna dan il-messaġġ importanti illi aħna wkoll nistgħu nsiru ommijiet u missirijiet tat-tama għal ħutna fid-dbatijiet tagħhom. Ħafna huma dbatijiet illi id-dinja tagħna llum għaddejja minnhom il-bnedmin l-umanità jesperjenzaw kull forma ta' dbatija. Ejjew għalhekk aħna
nkunu bħal Marija, persuni b'qalb illi lesta tieqaf ma' meqetibati fil-passjoni tiegħu. Il-Verġni Marija Addolorata tissieħeb ma' bina fil-misteru tal-fidwa tagħna. Marija tistedinna bħala wlieda biex aħna wkoll inkunu sieħba fil-fidwa ta' ħutna l-bnedmin. Mhijiex missjoni faċli, imma hija l-missjoni li għalija qed jistedinna il-Mulej Ġesu biex miegħu nissieħbu fid-batija tiegħu għas-salvazzjoni tal-umanità. Intemmu din iċ-ċelebrazzjoni bl-aħħar riti tal-Qudiesa biex imbagħad dritt wara nagħtu bidu għal proċessjoni biex bija ta' Marija Addolorata mat-toroq ta' Beltna li aħna se nxandrulkom l-ewwel parti tagħha sakemm tħalli it-tok ta' Għawdex. Ħares Mulej lilna għaddejja tiegħek li tmajtna bis-sagrament tal-misteru tal-Għid. Aħna u namlu t-tifkira tal-Verġni Marija fin-niket tagħha. U għatina li jkollna sem mill-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Aħna u nerfgħu kuljum warajh b'qalb ta'hom is-salib tagħna u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej, roddu ħajr lill-Alla. Lill-Alla. bil-qiegħda u sakemm inħejju ruħna biex nimxu wara Marija ħanselmu lil Marija fis-seba' duluri tagħha. U fl-ewwel dulur naraw lil Marija tippreżenta lil binna Ġesu fit-tempju
Nimmeditaw ħbib tiegħi l-ewwel dulur meta Marija Santissima ippreżentat lil Ġesu fit-tempju u l-profeta Xmun ħabrilha kemm kellu jbagħti l-iben tagħha. Ngħadlukom Marija f'dan id-dulur u għal-merti tiegħu nitolbuk illi aħna nistabu fost dawk li għalihom tkun ta' salvazzjoni l-passjoni u l-mewt tal-iben tiegħek. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjura l-ewwa miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Madonna tad-Duluri seddak f'qalbna kull dibatija sabiex dejk il-ġenna niġu hemmhekk ngħixu fit-tgawdija. It-tieni dulur nilmħu lil Marija Santissima ma' San Ġusepp li jkollha taħrab bina Ġesu lejn l-Eġittu imħabba l-kefrija ta' Erodi. U għalhekk nimmeditaw dan it-tieni dulur meta Marija Santissima ħarbet bl-iben tagħha Ġesu minn Betlehem lill-Eġittu sabiex teħilsu mill-kefrija ta' Erodi. Nadruk Marija f'dan id-dulur u għal-merti tiegħu nitolbuk illi għatta li ġej ma nwarbu l-iben tiegħek u lilek minn qalbna permezz ta' dnub iżda nfittxu li nożukom sal-aħħar fir-roħ tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Madonna tad-Duluri tħalliqat li minn ġofina aħna nwarbu l-iben tiegħek iżda ma' qudin ħallina. It-tielet dulur Marija titlef lil-bina Ġesu. Nimmeditaw f'dan it-tielet dulur meta Marija Santissima tilfet lil-bina Ġesu u kollha mnikta ma' San Ġusepp fiċ-ċitu għal 3 tim u 3 lieli mingħajr ma setet issibu. Ngħadduk Marija f'dan id-dulur u għal-merti tiegħu nitolbuk tgħallimna kif infittxu sewwa l-iben tiegħek li tlifna bid-dnub biex insibuh u għenna ħalli meta nsibuh qatt iżjed ma ħalloh jinfiret minna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjura l-ewwa miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Madonna tad-Duluri neħħi fis minn ġol qalb tagħna kull dnub ikraħ u kull ħtija biex Ġesu ikun dejjem magħna. Ir-raba' dulur Marija tiltaqa' ma' bina Ġesu matul il-passjoni ħarxa tiegħu. U għalhekk nimmeditaw f'dan ir-raba' dulur meta Marija Santissima iltaqet ma' bina Ġesu mogħbi bil-għodu tas-salib fit-tela tal-Kalvarju. Ngħadlukom Marija f'dan id-dulur u għal-merti tiegħu nitolbuk illi fil-pont tal-mewtana niltaqgħu miegħek u mal-iben tiegħek kolkom ħnina għalina sabiex ikollna x-xort nibqgħu magħkom għall-eternità. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Madonna tad-Duluri tina int l-għajnuna tiegħek biex inġabu slaleb ħoroġ u fil-glorja niġu miegħek. Il-5 dulur nimħu lil Marija wieqfa taħt is-salib ta' Ġesu msallab. Nimmeditaw il-5 dulur meta Marija Santissima waslet fuq il-Kalvarju u qatet lin is-salib li fuq kien hemm imsamma l-iben tagħha u miegħu ingħaqdet fl-agonija u l-mewt ħarxa tiegħu. Ngħadlukom Marija f'dan id-dulur u għal-merti tiegħu nitolbuk illi aħna nsofru bil-paċenzja d-dwejja u s-slaleb li jiġu mibgħutin lilna ħalli permezz tagħhom inkunu dejjem marbutin mal-volontà mqazza tal-iben tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Madonna tad-Duluri ibqa' ħdejna fl-aħħar sija tal-mewtana biex fil-ġenna niġu fejnek fit-tgawdija. Is-6 dulur ta' qabel tal-aħħar Marija tiltaqa' u tilqa' lil-bina Ġesu mejjed fi ħdana. Nimmeditaw dan is-6 dulur meta Marija Santissima wara li niżlu l-iben tagħha Ġesu minn fuq is-salib tirġifih mejjed fi ħdana. Ngħadlukom Marija f'dan id-dulur u għal-merti tiegħu nitolbuk li tistampa f'qalbna dak is-sejf li nifet il-qalb tiegħek biex nibqgħu ta' bilħaq il-ħtijiet tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Madonna tad-Duluri uri magħna l-akbar ħnina neħħi d-dnub minn ġewwa qalbna u tħallinix ngħixu taħżiena. Is-7 u l-aħħar dulur Marija timxi wara bina Ġesu għaddifna f'qabar ġdid. Nimmeditaw is-7 dulur meta Marija Santissima infirdet mill-maħbub bina Ġesu u ratu jingħala ġewwa l-qabar bħasra kbira tagħha. Ngħadlukom Marija f'dan id-dulur u għal-merti tiegħu nitolbuk li jiġu stampati għal dejjem f'qalbna tbatijiet ta' ibnek mid-duluri kbar tiegħu li nixtielu bl-imħabba vera lejk u l-aħħar tnejda tagħna
titħallat ma' tnejt li ħareġ minn qalbek matul il-passjoni u l-mewt ta' ibnek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja tmimlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Madonna tad-duluri jagħmel int li nibku miegħek id-dibatija li qasmitlek bil-ħruxija l-qalb minn tiegħek. U nagħlqu billi nitolbu għal bżonnijiet u għal fema tal-Papa. Missirna l-indi fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja tmimlija s-Sinjur Alla huwa miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sanktu. Salve Regina, bġeħ is-seba' duluri ta' Marija Addolorata. Slima lik Sultana. Slima lilek li ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitngħidu aħna li nibku nolfqu f'dan l-alwiet ta' dmuħ. Ejja minn avukata tagħna. Dawar lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Ir-refija jinsabu lesti sabiex jerfgħu fuq spallejhom din iġbija sabiħa u għażiża ta' Marija Addolorata hekk kif sejra issa titmexxa f'proċessjoni mat-toroq ewlenin tal-Belt Victoria. Statwa li kienet inġabet minn Munich fil-Bavarja, il-Ġermanja, fl-1879 sabiex permezz ta' din iġbija tkompli tissaħħaħ id-devozzjoni lejn Marija Addolorata illi il-fratellanza tad-duluri imwaqfa mill-isqof ta' Malta Għawdex Vincenzo Labini f'din il-Knisja fil-11 ta' frar tal-1788 propri tkompli trawwem fost il-poplu tagħna. In-nies issa hawnhekk preżenti fi Pjazza Indipendenza umu minn posthom sabiex bil-mod il-mod imorru wara l-istatwa wara ġbija ta' Marija Addolorata fejn l-ewwel timxi il-fratellanza jimxu l-membri ta' din il-fratellanza qadima ta' Duluri u dritt wara jimxu wkoll il-membri tal-kleru l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma flimkien anke maż-żewġ arċiprieti tal-Belt Victoria, dak tal-Katedral Monsignor Joseph Sultana u dak ta' San George Din Joseph Kulmi. Rajna wkoll rappreżentanti tal-komunitajiet reliġjużi maskili u femminili ta' Beltna kienu jikkonċelebraw fost l-oħrajn il-Gwardjan tal-Franġiskani Konventwali Patri Etienne Gilson kif ukoll il-Pirjol tal-komunità tal-Agostinjani Patri Adeodato Xkembri u il-poplu kollu hawnhekk preżenti jimxi wara iġbija ta' Marija Addolorata waqt li il-kor dioċesan ikompli janima permezz tal-kant hawnhekk minn Pjazza Indipendenza waqt li wkoll is-seminaristi ta' dioċesi partikolarment dawk li jservu jew huma mill-parroċċi fil-Belt Victoria jgħinu fil-meditazzjoni u r-riflessjoni tal-poplu ta' Alla bil-talba sabiħa tal-Via Matris, it-triq tal-omja, talba għażiża devozzjonali marbuta ma' din il-festa ta' Marija Addolorata illi fija nikkontemplaw is-seba' duluri smajnihom diġà jingħadu fil-qosor minn wieħed mill-membri tal-fratellanza qabel tibda il-proċessjoni u issa aktar bil-mod waqt li tkun għaddejja l-proċessjoni nkomplu wkoll nisimgħu dawn ir-riflessjonijiet għalmenu dawk preżenti għal din il-proċessjoni hawnhekk fil-Belt Victoria. Nfakru llum 11 ta' April ġimgħa qabel il-ġimgħa il-kbira il-Knisja f'Malta u f'Għawdex tiċċelebra bil-kbir nistgħu ngħidu il-festa it-tifkira devozzjonali ta' Marija Addolorata. Fil-kalendarju liturġiku din taħbat fil-15 ta' Settembru l-għada tal-festa tal-eżaltazzjoni tas-Salib Imqaddes tant kemm Marija u Bina Ġesu huma marbutin ma' xulxin
Imma fl-istess waqt taħbat ukoll din il-festa l-ottava biex ngħidu hekk tal-festa l-oħra Marjana sabiħa tat-twelid tal-Verġni Marija, it-8 ta' Settembru. Ix-xbija ta' Marija Dolorata issa qabdet it-triq hawnhekk fit-tok ta' Għawdex, dan huwa post infittex tant mill-poplu kollu, diversi huma ċ-ċelebrazzjonijiet kbar illi seħħu matul l-istorja f'din il-pjazza ewlenija tal-Gżira Awċija, diversi wkoll ċelebrazzjonijiet tal-Knisja reliġjużi fl-istorja u anki reċentament. Pjazza li fil-qalba tagħha għandha ix-xbija ta' Kristu Re, dak li huwa magħruf bħala il-monument tal-gwerra li jfakkar il-vittmi Awċin tal-tieni gwerra dinjija. Mhux hekk biss, imma hija tinsab ukoll għaddel ta' waħda mill-aktar binjiet storiċi importanti tal-Gżira Awċija, il-Banka tal-Ġurati li kienet is-sede tal-Gvern Reġjonali ta' Għawdex diġà sa minn qabel iż-żmien tal-Ordni ta' San Ġwan u tul il-ħakma tal-Kavallieri. Għalhekk hija pjazza li għandha biex ngħidu hekk sinifikat kbir għall poplu Awċi u hija ħaġa sabiħa li ċelebrazzjonijiet bħal dawn jinżammu propju f'din il-pjazza meta it-temp jippermetti, kif qed naraw illum temp illi jippermetti ħafna għaliex laqqas hija tant kesħa kif forsi ġieli kien fi snin passati meta xi drabi laqqas ippermetta illi l-qudisa ssir fuq barra. Omna Marija ġarbet bosta doluri. Sa minn meta l-isnet liva tagħha lill-Alla għas-sejħa li għamlilha permezz tal-Anġlu Gabriel, hija għażlet li timxi fi triq tas-salib ma' bina Ġesu. Permezz tal-kliem Hawnni Ommok li qal fuq is-salib, Ġesu qiegħed lil kull wieħed u waħda minna taħt il-protezzjoni materna ta' Marja. Illum f'dan il-jum għażiż ta' tifkira, Marja qiegħda tiġi ppreżentata lilna bħala il-mudell ta' kif aħna l-insara għandna ngħixu id-tbatija tagħna faqda ma' Kristu. Ejjew fil-waqt li nimmeditaw is-seba' duluri ta' Marja, nissieħbu ma' din l-om tagħna fi triq kollha sofferenza tagħha minn Nażaret sal-Kalvarju. Fil-waqt li nimxu flimkien ma' Marja it-triq tas-salib, niftakru li permezz tal-qawmien mill-imwiet ta' Ġesu il-mewt ġiet mirbuħa darba għal dejjem. Niftakru li fil-qawmien mill-imwiet ta' Ġesu it-tbatija ħadet sens ġdid għax issa saret il-mezz privileġġjat biex nilħqu is-saltna tas-smewwiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. O Alla, meta ibnek intrefa fuq is-salib, intrid li jommu tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati lill-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-Passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Siedna. Amen. Nikkonsidraw l-ewwel dulur. Marija Santissima tilqa' bil-fidi l-profezija ta' Xmun. Inqimuk, o Marija, u nberkuk. Għax bid-duluri tiegħek inti sirt l-om tagħna. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Mar mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u xħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u walaqgħu fuq dirajh, birek lill-Alla u qal: Issa, o Sid, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi slim skont kelmtek, għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt għal popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: Ara, dan se jġib il-waqa' u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh. U inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna.
għax kienet maquda ma' bina f'kollox, il-Verġni Marija kella taqsam miegħu ukoll id-batija. Batiet taraħ miċħud, mhux mifhum, majjar u mwassal għal mewt ħarxa. Marija, l-ewwel dixxiplu tal-mulej, għenna biex bħalek nilqgħu l-istedina ta' ibnek sabiex nerfgħu salibna kuljum u nimxu warajh u li huwa triq il-verità u l-ħajja. Imqazza Marija, Itlob għalina, Qaddisa Om Alla, itlob għalina, Om il-mislub, itlob għalina, Om ta' qalbek minfuda, itlob għalina, Om il-feddej, itlob għalina. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Minn fuq l-screens tagħkom bħalissa żgur li tistgħu issegwu dawn ix-xeni ta' follow l-kbar ta' nies li f'dan il-jum għażiż tad-duluri jimxu wara il-Verġni imbirka Om tagħna fid-duluri tagħha. Kellu raġun l-aref u ħassib Malti il-mibki Professur Oliver Friġġieri jgħid dwar din il-ġurnata illi hija tassew l-ikbar mass meeting ta' pajjiżna għaliex bosta huma n-nies fl-irħula u l-lokalitajiet u l-bliet kollha tal-gżejjer tagħna li joħorġu biħġarhom biex jimxu wara Marija. U dan propju għaliex il-bniedem f'kull żmien jidentifika l-aktar ma' dawk illi qegħdin ibatu. U Marija f'dan il-moment tiġbor fija fi xbija tagħha il-daw kollha li għaddejjin mill-esperjenza ta' tbatija. Dan kollu rifletta fuq u tant tajjeb l-isqof Anton Tewma l-isqof ta' Għawdex fl-omelija tiegħu aktar kmieni tul din il-qudiesa li naħseb jixirqilha attenzjoni li wieħed jixtarra u jerġa' jismagħha minn ġdid. Infakru li l-omeliji kollha tal-isqof Anton tistgħu terġgħu tisimgħuhom u tarawhom fuq il-YouTube tad-Djoċesi ta' Għawdex fejn hemm sezzjoni apposta dedikata għall-omeliji tiegħu. Neġġukom sabiex issegwu l-messaġġi li l-isqof tagħna r-rej spiritwali tal-Djoċesi ta' Għawdex ikun qiegħed iwaslilna f'dawn il-ġranet eżies tal-ġimgħa imqazza diġà millum u mbagħad f'ħadd il-palm nhar ħamis ix-xirka fil-għodu imbagħad filgħaxija se jkun qiegħed jiċċelebra fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex mal-anzjani u il-morda residenti hemmhekk
waqt li mbagħad ikomplu l-funzjonijiet sbieħ ta' nhar il-ġimgħa kbira u Sibt il-Għid mill-Knisja Katedrali. Fil-waqt li minn Pjazza Indipendenza ikomplu ir-riflessjonijiet tas Seba' Doluri ta' Marija, riflessjonijiet li ċert li f'dawn il-ħinijiet tal-ġurnata tal-lum qegħdin isiru kważi f'kulla kwalità f'pajjiżna, ejja aħna wkoll inżommu fil-qalb tagħna dan l-ispirtu Marjan ta' Marija li tissieħeb fil-missjoni ta' Bina Ġesu u tkun tassew għalina wkoll fit-tbatija tagħna. Il-folla issa tħalli bil-mod Pjazza Indipendenza biex taqbad tkompli bil-mixja tagħha wara Marija Addolorata fit-toroq storiċi tal-Belt Viktorja tgħaddi propju issa minn Pjazza San George, triq Karità, triq Vajrinġa, Pjazza San Franġisk, triq Palma, u mbagħad meġdejt fi triq Repubblika, triq prinċipali li twassal għal hawnhekk fi Pjazza Indipendenza fejn b'wieħed ieħor daqs sija oħra jew inqas tintemm din iċ-ċelebrazzjoni tal-proċessjoni bil-barka sagramentali kif tistgħu taraw ukoll fuq l-screens jew rajtu aktar kmieni hemm l-altar li tħalla armat sabiex hemmhekk tkun tista' tingħata il-barka Ewkaristika. Aħna minna ħatana se nagħlqu hawnhekk din ix-xandira, nirringrazzjawkom illi kontu magħna għal dawn il-mumenti eżies illi issa jdaħluna l-ispirtu tal-ġimgħa il-mqazza l-iktar ġimgħa sabiħa u għażiża għall poplu tagħna, għall poplu Nisrani fid-dinja kollha. Ejjew nitolbu għal dawk kollha li qegħdin ibatu mhux biss illum imma f'dawn il-ġranet illi ġejjin, nitolbu wkoll għal Dusija tiegħu il-Papa Franġisku illi għaddej ukoll miż-żmien ta' konvalesċenza tiegħu wara li għadda diversi ġimgħat fl-isptar rikoverat. Nirringrazzjakom għal darb'oħra illi kontu magħna u nagħtukom il-lejla it-tajba. Insellmulkom. Birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti